Lanqas għaddiet ġimgħa mill-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u fost il-grupp ta' membri parlamentari Ewropej Nazzjonalisti u n-nies ta' madwarhom diġà hemm ċerta tensjoni u qasma bejniethom. Dan riżultat ta' deċiżjoni li ħal-kap tal-Oppożizzjoni Busuttil biex jaħtar lil David Casa bħala kap tad-Delegazzjoni minkejja li Roberta Metsola ġabet kważi id-doppju tal-voti ta' Casa. Busuttil iddeċida waħdu u wara li ħadd deċiżjoni għarraf biha lil membri tad-Delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Li ddeċida hu ikkonfermah f'intervista fuq l-RTK. Mela nista' nħabbru issa, il-bieraħ filgħaxija kelli laqa ma' 3 deputati tal-Partit Nazzjonalista, jiġifieri David Casa, Roberta Metsola u Teris Komodini Kakija, u nfurmajthom bid-deċiżjoni tiegħi bħala kap tal-Partit illi l-kap tad-Delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista ser ikun David Casa. Din id-deċiżjoni urtat bil-kbir li Roberta Metsola u n-nies li appoġġjawha. Dawn fl-aħħar ġimgħat diġà kienu qegħdin ħossuhom imwarba minn Busuttil u n-nies tiegħu. Issa qegħdin isostnu li tal-inqas Busuttil kellu jikkonsulta mal-membri tad-delegazzjoni kollha u jikkonsidra wkoll li Roberta Metsola kienet l-aktar kandidata li kisbet suċċess f'din l-elezzjoni. Fil-fatt Metsola kisbet aktar minn 32,000 vot u Casa kiseb ftit aktar minn 19,000 vot. Tul is-snin kien hemm il-prassi li l-aktar kandidat li jġib voti ikun kap tad-delegazzjoni. Hekk ġara Busuttil fl-2004 u l-2009. Iżda din id-darba Busuttil għażel li jibdilha. Biex ikompli jitfa' il-melħ fuq il-ferita, fl-laqgħa tal-eżekuttiv li saret fl-aħħar jiem, Busuttil iddeskriva lil Teris Komodini Kakija bħala l-istilla l-ġdida tal-Partit Nazzjonalista. Kumment iżejjed għal dawk qrib Roberta Metsola li fl-aħħar sigħat ikkummentaw fi ċriki nazzjonalisti dwar kif kontra kull kurrent il-kandidat tagħhom ħarġet l-aktar waħda b'saħħitha.